iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u waqt li kien qiegħed jgħallem resqu fuqu l-qassisin il-kbar u x-xjugħ tal-poplu u qalulu: Int, bliema seta' qiegħed tagħmel dan kollu u min tagħilek din is-seta'? U Ġesu qalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda jien ukoll. Jekk tweġbuni għaliha, jien ukoll ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni minn fejn kienet ġejja, mis-sema jew mill-bnedmin? Dawk bdew jirraġunaw bejniethom u jgħidu: jekk inweġbuh mis-sema, jgħidilna: mela għaliex m'emmintux? U jekk ngħidulu mill-bnedmin, nibżgħu min-nies, għax lil Ġwanni kulħadd iżommu bi profeta. Imbagħad wieġbu lil Ġesu u qalulu: ma nafux. U hu qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti lest li tixed għal-verità akkost ta' kollox, akkost ta' kull sagrifiċċju, jew tfittex it-triq il-faċli? Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li l-verità teħlishom. Il-mexxejja reliġjużi ta' dak iż-żmien opponew lil Ġesu u l-verità li kien ixandar. Tgħid għaliex? Forsi għax beżaw min-nies? Jew beżaw jagħtu tifħir lill-Alla u jixtu għall-verità? Il-miġja tas-saltna ta' Alla fuq l-art b'mod inevitabbli tipproduċi konflitt. Konflitt bejn ir-rieda ta' Alla u r-rieda tiegħi. It-triq tal-imħabba u l-ġustizzja għat-triq tad-dinja. Il-verità morali ta' Alla mal-verità li dejjem tinbidel tiegħi jew tan-nies ta' madwari. Għaliex il-mexxejja reliġjużi opponew lil Ġesu u rriġettaw l-istqarrija tal-awtorità divina tiegħu. Il-viżjoni tagħhom ta' reliġjon ma kienx taqbel mal-kelma ta' Alla, għaliex qalbhom kienet tfittex biss il-qlieħ personali milli il-verità u s-sottomissjoni għal pjan ta' Alla u l-pjan tiegħu għal ħajjithom. B'mod miftuħ, il-mexxejja reliġjużi staqsew lil Ġesu, anzi riedu mingħand Ġesu, xi sinjal li jurihom biċ-ċar li hu kellu l-awtorità ta' Messija. Li kieku Ġesu qal li l-awtorità tiegħu kienet divina, jiġifieri mis-sema, huma kienu jakkużawh li kien qed jikdeb jew li kien qed jidaj. Li kieku dan għamlu min jeddu, huma setgħu wkoll ikollhom provi biżżejjed biex jarrestawh bħala dak li qed jagħmel ħafna ħsara. Ġesu li jaraf il-pjan tagħhom biex jaqbduh f'nassa ipoġġilhom mistoqsija biex jagħmel ir-risposta tagħha kundizzjoni għar-risposta tiegħu. Li kieku aċċettaw il-ħidma ta' Ġwanni bħala waħda divina, huma kienu riedu jaċċettaw ukoll lil Ġesu bħala l-Messija, għaliex Ġwanni ġie propju biex xandar lilu. Għalhekk huma ħarbu minn mistoqsija għax ma kinux lesti li affaċċaw il-verità. Huma ma aċċettawx lil Battista u lanqas ridu jaċċettaw lil Ġesu bħala il-Messija tagħhom. U inti aċċettajtu lil Ġesu f'ħajtek jew aħjar qiegħda tgħix jew qiegħed tgħix skont it-tagħlim tiegħu?
mulej Ġesu. Inti it-triq, il-verità u l-ħajja. Għamel li d-dawl tiegħek jiddi f'qalbi u f'moħħi, ħalli jiena nara f'dejjem iżjed il-verità tiegħek bħala l-unika triq li fuqha għandi nfassal ħajti. Għażiża Marija, int li mhux biss smajt mill-kelma ta' ibnek imma wettaqta bil-ħajja kollha tiegħek, itlob għalija biex jien ukoll nara f'dejjem iżjed ir-rieda ta' Alla f'ħajti u nsib il-ferħ u l-libertà fil-waqt li jien nwettaqa. Amen.